Tmiem il-ġimgħa reġa' magħna għalhekk nilqakom il-ġdid tal-programm News.mt. Ma nistgħux ma niddedikawx dan il-programm għal fatti li l-Iskola Medika Barts se tiftaħ l-ewwel skola tagħha l barra mir-Renju Unit, eżattament fil-Gżira Awċija. U l-Awċi u Awċija għandhom ikollhom l-opportunità li jaħdmu f'Għawdex stess. Dawk li jixtiequ jimirħu lejn Malta għandhom ikollhom dan bħala għażla u mhux sforz li f'Għawdex m'hemm xogħol. Għalbosta dan id-diskors kien jitqies bħala retorika politika ta' qabel l-elezzjoni. Iżda sentejn wara l-bidla fil-gvern dan l-ideal progressiv qed jissarraf f'realtà li minnha qed jibbenefikaw eluf ta' Awċin. F'sentejn il-gvern preżenti mhux biss ħoloq impjiegi f'Għawdex daqskemm l-amministrazzjoni preċedenti ħolqot f'5 snin sħaħ, iżda din il-ġimgħa stess ikkonkluda ftehim li se jiftaħ il-bibien għall-ikbar investiment dirett barrani li qatt wasal fil-Gżira Awċija. Dan hekk kif l-erba' filgħodu l-Gvern Malti u l-Università Queen Mary ta' Londra iffirmaw ftehim li permezz tiegħu l-Iskola Medika ta' fama internazzjonali Barts se tiftaħ l-ewwel fera tagħha barra r-Renju Unit. Il-Prim Ministru Joseph Muscat iddeskriva l-ftehim bħala mument kruċjali li se jolli l-livell ta' servizzi tas-saħħa f'Għawdex għal wieħed ta' eċċellenza mondjali. We are building a healthcare system that will make this country even prouder. This is good news for all of Gozo. It's good news for all patients. This is good news for all health professionals. And it is good news for everyone who is optimistic and believes in a strong, free, universal healthcare system for our country built for the 21st century. Iżda minn fejn telaq pajjiżna biex attira waħda minn fost l-aqwa skejjel tal-mediċina fid-dinja. Aħna ridna nwettqu u jiena din niftakar jiena u Everest Bartolo, Ministru tal-Edukazzjoni, flimkien ma' delegazzjoni wkoll mill Malta Enterprise, irrappreżentata minn Mario Gallia u l-Professor Brinkat. L-erba li aħna niġu ġol trains ġol Londra minn università l-oħra biex nippruvaw nsibu dik l-università, dik il-medical school lesta nospitawa għaw Malta. Barra minn hekk kien hemm ħafna wkoll visti min naħa tagħhom Malta fejn aħna urejna il-vetrina tagħna dak li għandu x'jaqsam mas-saħħa pubblika u anke mas-saħħa privata u minn hemmhekk tlaqna. Kif spjega Mario Gallia li koordina t-taħdidiet f'isem il-Malta Enterprise, in-negozjati ħadu fit-tul minħabba li l-Gvern Malti kien qed jimraħ f'niċċa kompletament ġdida għal pajjiżna. Aħna bħala Malta Enterprise iktar imdorrijin ninnegozjaw ma' investitur li jkun investitur dirett li għandu il-proġett tiegħu. Ħafna drabi dawk in-negozjati jkunu iktar diffiċli imma meta taqsad f'agreement inti ma wasalt agreement mal-investitur dirett, ġifieri qbilt u daqshekk. Università hija differenti għaliex hija magħmula minn diversi għaqdiet u diversi kumitati li kollha jagħtu kollhom sej fuq il-proġett, ġifieri inti trid tiddilja mhux biss ma' investitur wieħed imma qed tiddilja ma' ħafna nies, ma' ħafna pereżempju finance groups, mal-Kunsill tal-Università, ma' nies fil-fakultajiet. Li kull darba daw qed tagħmilhom offerta biex huma tkompli issaħħaħ il-messaġġ tiegħek biex daw jiġu jinvestu Malta. Jirriżulta li l-messaġġ wasal u intlaqa tajjeb. Tant li f'Settembru tas-sena d-dieħla il-kampus ta' Barts fuq is-sit tal-Isptar Ġenerali ta' Għawdex se jkun qed jilqa' l-ewwel studenti tiegħu. U ppjanat li l-iskola tattira 60 student fis-sena, fil-maġġoranza assoluta tagħhom barranin, bil-massimu ta' 300 student jintlaħaq fl-ewwel 5 snin. Il-Professur Anthony Warrens, dekan ta' Barts, spjega li l-Iskola Medika kellha bosta offerti minn diversi pajjiżi oħra li l-koll ġew rifjutati. Madankollu żied li l-viżjoni ta' Malta għas-settur tas-saħħa kienet waħda kompatibbli mal-livell ta' eċċellenza li bih topera l-iskola. We believe that we have something to offer in terms of medical education. We have a several hundred-year experience of medical education and people seem to think we do it quite well. We want to bring that opportunity to a broader range of individuals and therefore expanding internationally does appear to be an appropriate thing to do next. It also will allow us to admit people to our medical schools who will then be able to spend some time in London, some time in Malta and develop a greater experience of medicine throughout the world. We believe that it's really in everybody's best interest and we're very enthusiastic about it. Iżda l-ftehim ma' Barts ma kienx iffirmat f'iżolament.
Al kontrarju, dan kien biss il-qafas ta' pjan holistiku li kienet jinħema bil-viżjoni li jagħmel minn Malta Għawdex ċentru internazzjonali tal-mediċina fil-Mediterran. Il-negozjati ma' Barts għamilnihom f'dan l-ispirtu, wasalna ovvjament biex nassiguraw min-naħa tal-gvern illi ikun hemm valur miżjud qawwi ħafna għall-ekonomija ta' Malta, partikolarment għall-ekonomija Awċija, u da fil-kuntest tal-priorità li aħna nagħtu lil Għawdex, ġifieri illi noħolqu impjegi ta' livell għoli biex mhux biss ikollna l-impjegi għall-Awċin biex jibqgħu jaħdmu f'Għawdex, imma saħansitra noħolqu impjegi ġodda, noħolqu opportunitajiet ġodda li qabel ma kellhomx. Fil-fatt, il-ftehim fetaħ il-bibien għal kooperazzjoni bla preċedent bejn il-Gvern u l-privat fis-settur tas-saħħa. B'hekk pajjiżna se jkun qed jisfrutta l-potenzjal ta' niċċa ekonomika ġdida, in-niċċa tat-turiżmu mediku. Fil-jiem li ġejjin se toħroġ sejħa interess biex il-pjan jibda jsir realtà. Il-proġett ġewwa Għawdex se jattira lejn Għawdex investiment ta' 200 miljun bejn Għawdex u St. Luke's li se jgħin is-settur tal-kostruzzjoni, li se jgħin is-settur mediku lokali u li se jgħin ukoll lill-ekonomiji ta' żewġ gżejjer għax se nġibu lejn din il-gżira u lejn Malta wkoll turisti mediċi li jiġu bil-familji tagħhom li jkollhom bżonn fejn joqogħdu, jkollhom bżonn jixtru jieklu u dan se jagħmel differenza kbira fl-ekonomija tagħna. F'Għawdex se jkun qed jinbena Sptar Ġenerali ġdid b'livell li jisboq dak ta' Mater Dei. Fil-fatt dan se jkun armat bl-aktar tamir avvanzat fil-qasam tas-saħħa, laboratorju u swali tal-operazzjonijiet li jindirizzaw l-ħtiġijiet tal-poplu Għawċi mingħajr ma dan ikollu għalfejn jinżel Malta għal xi trattament. Dan l-isptar se jkun qed joffri total ta' 250 sodda akuta b'nofshom amministrati mill-privat għas-settur tat-turiżmu mediku. Fl-istess waqt l-Isptar Ġenerali l-Antik se jkun rinnovat bilan li jibda jservi bħala sptar tal-ġerjatrija u riabilitazzjoni b'total ta' 200 sodda. Il-livell ta' servizz f'dan l-isptar ukoll mistenni jilħaq jekk mhux jaqbes dak provdut fl-Isptar Mater Dei. Lilhem mill-isptar il-pjan għas-servizz tas-saħħa f'Għawdex se jinkludi wkoll il-bini taċ-ċentru tal-kura primarja ġdid li se jikkumplementa dak tar-Rabat Victoria. Dan bilan li tiżdied l-effiċjenza f'waqt li jonqos il-pis fuq l-Isptar Ġenerali. Fi kliem il-Ministru għal Għawdex Anton Refalo, dan kollu jikkontrasta bil-kbir ma' servizz li l-Għawċin kienu qed jirċievu taħt l-amministrazzjoni preċedenti. Bl-inizjattiva tal-lum se nagħmlu qabża ikbar fil-kwalità fejn aħna mhux biss l-Għawċin jkollna sptar ġdid, imma jkollna wkoll it-turist mediku li jiġi fil-Gżira Awċija. U naħseb li jkollok turist mediku li jiġi fil-Gżira Awċija għandek niċċa importanti li inti qiegħed tiftaħ għal-ġid tal-ekonomija Awċija. L-investiment ta' 200 miljun euro mis-settur privat se jkun qed jinkorpora wkoll ir-rinnovar tal-Isptar San Luqa u Caring Grek. Għalkemm se tinżamm l-istruttura eżistenti, iż-żewġ sptarijiet se jkunu rinnovati b'tali mod li jipprovdu l-aqwa ambjent u servizz possibbli. L-Isptar Caring Grek li lum iservi bħala sptar tal-ġerjatrija u riabilitazzjoni se jkun mibdul fi sptar speċjalizzat tal-ġerjatrija bil-kapaċità li jilqa' 270 pazjent f'daqqa. Mill-banda l-oħra l-Isptar San Luqa se jibda jservi bħala sptar ta' riabilitazzjoni bl-aqwa tamir li jeżisti fis-settur biex jgħin il-pazjenti jirritornaw lura għax-xogħol jew jintegraw ruhom mill-ġdid fil-komunità. Dan l-isptar se jkollu 80 sodda riabilitazzjoni filwaqt li se jipprovdi 250 sodda akuta li se jiżdiedu ma' dawk amministrati mill-privat f'Għawdex bilan li jattiraw it-turiżmu mediku lejn pajjiżna. San Luqa se jinbena wkoll ċentru ta' dermatoloġija ġdid li se jieħu post dak eżistenti fl-Isptar Pawlu Boffa b'12 sodda. Il-post bl-outpatients ukoll se jkollu l-kapaċità li jirċievi madwar 35,000 pazjent fis-sena. Dan fil-waqt li qed tiġi evalwata l-possibilità li tinfetaħ skola l-infermiera f'dan is-sit li tħalla fi stat ta' abbandun mill-gvern preċedenti. Dan kollu se jikkumplimenta l-investiment qawwi li se nkunu qed nagħmlu ġewwa Mater Dei, Mount Carmel u l-Primary Health Hubs. Ġewwa Mater Dei se nkunu qed inżidu 300 sodda wkoll. Dan l-investiment mistenni jkompli jsaħħaħ it-tkabbir ekonomiku li pajjiżna rreġistra fl-aħħar xhur. Fil-fatt bejn l-Isptar Ġenerali ta' Għawdex u dak ta' San Luqa se jkunu qed jinħolqu 1200 impjieg ġdid, aktar mid-doppju tal-1100 li bħalissa qegħdin jaħdmu fl-istess postijiet. U minkejja li s-servizz offrut f'pajjiżna se jkun qed jilħaq l-ogħla livelli madwar id-dinja, is-Segretarju Parlamentari Chris Fearn saħaq li l-Gvern se jibqa' jonora l-prinċipju fundamentali li s-saħħa tibqa' b'xejn
għal kulħadd. Is-servizz tas-saħħa jibqa' għal Maltin b'xejn u mingħajr ħlas. U l-ħaddiema tal-gvern jibqgħu ħaddiema impjegati mal-gvern bl-istess kundizzjonijiet ta' xogħol. Imma dan ifisser li llum is-servizz tas-saħħa ħanġibuh tas-seklu 21, nġibu l-isptarijiet kollha tagħna mill-inqas tajbin daqs Mater Dei, anzi jiena ngħid jkunu aħjar minn Mater Dei biex inkunu nistgħu nagħtu l-poplu Malti għawċi dak li xaqru fis-servizz tas-saħħa. Dan il-programm tistgħu tarawh fix ħin tridu permezz ta' channel tagħna fuq YouTube. Kunu intom ukoll il-protagonisti tistgħu tibatulna suġġerimenti jew inkella xi stejjer fuq onenews@one.com.mt. Grazzi tal-li kontu magħna llejla, nsellmilkom.